Ħaġa nirringrazzja kif għedna l-Prim Ministru. Il-Prim Ministru sema il-voz tal-poplu u tal-familja tagħna. Grazzi. Kien b'dan il-kliem li Isabel Bonnici Ġan Paul Sofija irringrazzjat lill Prim Ministru Roberta Bela għad-deċiżjoni li tissejjaħ inkjesta separata skont l-att tal-inkjesti wara id-dewmien tal-Maġistrat Marsien Farrugia biex tagħlaq l-inkjesta maġisterjali tagħha wara 7 xhur. Ibbatet dan il-messaġġ quddiem il-Berġi ta' Kastilja fil-Belt waqt il-velja favur ġustizzja fil-każ ta' żagħżugħ ta' 20 sena ftit ħin wara il-konferenza tal-aħbarijiet mill-Prim Ministru. It-tnejn il-Prim Ministru reġa' enfasizza kif ma kienx aċċettabbli għalih li l-maġistrata ittawwal b'mod sproporzjonat il-proċess avolja din għandha għad-dispożizzjoni tagħha l-għodda kollha neċessarja biex tagħmel dan fi żmien adekwat. Fil-fatt l-inkjesta maġisterjali kellha tingħalaq fi żmien stabbilit sa frar li għadda. Minkejja dan aktar kmieni it-tnejn stess il-maġistrat talbet għall-estensjoni oħra ta' 30 ġurnata. Dan fl-istess ħin li ġie żvelat ukoll kif wara 7 xhur il-maġistrat kienet għadha laqqas sejħet darba għal qraba ta' Ġan Paul Sofija. Il-Prim Ministru kiteb formalment lill-Prim Imħallef f'April li għadda u mill-ġdid il-ġimgħa li għadda biex din l-inkjesta tingħalaq bla aktar dewmien żejjed. Fil-velja ta' 2 filgħaxija kull min attenda ġar xema bħala sinjal ta' tama għal ġustizzja sħiħa. Ġan Paul Sofija li tilef ħajtu traġikament nhar it-3 ta' Diċembru li għadda fil-qasam industrijali ta' Kordin.